Illum, jienu Xandru, il-kamera person, se nabdu trasport pubbliku u se mmorru l-Mater Dei biex nintervistaw lil Bjorn u l-Marija fuq il-programm ta' Xarabank tal-25 ta' Ottubru. Hi, Maya. Hello Marija, kollu sew. All right, inti. Jien all right. On the way aħna għall-intervista. Narak Marija. Għalfejn ħatibni dar oħra? L-ewwel dar int li tkollha ma nistax nilqgħu iktar nies, allura mibżon li tinfetaħ dar oħra ikbar li tkun tista' takkomoda dak kollha li għandhom bżonn lajnuna tagħna. Issa dan il-proġett uniku qudiemna proġett kbir li ħajjin ħafna nies u hija hawnhekk issa bl-aħħar enerġiji li fadalli nitlob lajnuna tagħkom. Hemm bżonn li nagħmlu dil-ħolma s-sirrealtà u flimkien nhar il-ġimgħa 25 Ottubru waqt Xarabank nistgħu nagħmlu dil-ħolma s-sirrealtà. Jekk ġobkom naqdu flimkien, nagħtu dik id-donazzjoni żgħira u nagħmlu dar proġett kbir. Nipprova nlaħaq miegħu, imma dik is-sabiħ tagħha naħseb il-ħaġa.